Chris Bonnet jieħu għalih li jgħidulu Ministru ta' Traffiku. Il-Ministru ta' Traffiku. Ġifieri, il-Ministru ta' Traffiku. Taf kemm offensiva di. Vera? Ħafna ħafna. Tara kif intervista ma' Andrew Azzoppardi fuq Campus FM il-Ministru ta' Trasport responsabbli biex isib soluzzjoni għat traffiku sostna li m'għandux bakketta maġika jsolvi kollox u insista illi l-poplu jrid jaf jippretendi li kulħadd ħajwarab mitriq biex jgħaddiju. Minkejja dan, xorta waħda mmetta l-fatt li ż-żieda fil-popolazzjoni kienet tapis fit-toroq tagħna. Iż-żieda fil-popolazzjoni u żieda fil-vetturi ġabet iċ-challenges tagħha wkoll. Allura miktar nies li qed jużaw in-netwerk tat-toroq tagħna. Rabta mal-metro, il-Ministru Bonnet qar li fil-ġimgħat u xhur li ġejjin se jkunu tiġu preżentati pjanti tal-proġett li ma' proġett ta' trasport tal-massa jinvolvi traġetti kemm fuq l-art, taħta u anke maqtuwajn mill-art. Mistoqsi dwar il-pożizzjoni tal-Ministru Klaj Karwana fejn kien voċiferu immens fuq tal-proġett u wera kemm kien xettiku, Bonnet qal li kien kellem lill-istess Ministru tal-Finanzi fejn stqarlu li kien jippreferi kieku kellem lilu dirett flok lill-medja. Kont nippreferi kieku qala lili ħatta pubblikament, ġu għatta lilu wkoll aħjar ġej tajdar mill-mort tajda fil-medja, ma u qal, if we don't get it right, we'll be royally screwed. Brabta mal-vapuri tal-Gozo Channel, Chris Bonnet ammetta li Nikolaus mhux xi vapur eċċellenti u se jkun qed isir xogħol biex dan jinbidel fix-xhur li ġejjin, madankollu ammetta wkoll kemm għamel xogħol siewi gvern nazzjonalista bil-bini ta' 3 vapuri tal-Gozo Channel u kemm dan il-gvern ħares il-qudiem. Hekk toqgħod serek il-gvern ilu 40 sena sejjer fuq u da tal-Gozo Channel daw l-affarijiet. Nazzjonisti għamlu 3 vapuri. Għamlu 3 vapuri, tajjeb, good. Bismani li hu tajjeb mhux se ngħidlu ħażinat jiena. U għadhom tajbin sal-lum u rrid insellmilhom għax il-vapuri li hemm illum huma retrofitable. X'jiġifieri retrofitable? Nistgħu nirranġawhom mal-eżiġenzi tal-lum, mhux kull vapur kapaċi Kien maħsub għalhekk. Mistoqsi fuq il-marina ta' Witeline Chris Bonnet sostna li dak huwa argument magħluq madankollu u mhux kontra l-kunċett ta' marina minkejja il-maġġoranza ma ridux għax skontu se titsaret komunikattiva aħjar. Bħala Ministru tal-Marittimu llum li qed nara s-settur marittimu kif qed jaħdem u qed nara anke l-ammont ta' dajjes li għandhom il-Maltin, jiena minix kontra l-kunċett ta' marina, jiena nemmen li dak iż-żmien. Forsi seta' tħendil da mhux b'Witeline biss, hemm diversi postijiet li wieħed jista' jikkonsidra għall-marina. Witeline ma nistgħux nikkonsidraw because that's a closed argument il-ġurnata. The majority is always right, even when it's wrong. Jiena naħseb dakinhar seta' ġiet ħendil daħjar li xu tal-marina. Seta' ġiet ħendil fil-prinċipju fuq kif saret di l-politika, fuq kif saret il-komunikattiva man-nies. Naħseb dakinhar communication could have been much better. Komunikazzjoni aħjar, skont Bonnet se saret ukoll fir-rigward ta' żrar u l-ħaxix f'Taqali. Mistoqsi dwar Jason McAuliffe Bonnet, li huwa propju responsabbli minn dan is-settur, ma ċaħadx li dan tal-aħħar ta' ir-riżenja. Anki li ħadd ftit il-Prim Ministru isoħali jekk da tar-riżenjaw. Li l-ektar riżenja dan. Le, Jason is Jason. U fil-waqt li qal li 300,000 euro mhux ħafna flus, insista li se jkun hemm bżonn intervent ieħor. 300,000 fl-infrastruttura mhumiex flus ta'. Issa se joħroġ dan ħaxix. Inti fl-aħħar mill-aħħar. Għaddina l-ixxu kollha. Jidher li se jkun hemm bżonn, isma' tkellem il-Prim Ministru b'mod ċar fuq. Jidher li se jkun hemm bżonn intervent. Francesco Catania, Net News.